32 xahar wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia għadu mhux solvut u minkejja l-arrest ta' 3 irġiel akkużati li wettqu l-qtil u l-kumpilazzjoni kontra Jurgen Fenech bħala wieħed mill-mandanti fil-qorti feġġew diversi drabi l-ismijiet ta' Keith Schembri, Chris Cardona, Lawrence Kutajjar u Joseph Muscat fost l-oħrajn. It-tlieta filgħaxija f'misraħ l-assedju kbir saret l-ewwel velja fiżika b'tifkira ta' Daphne Caruana Galizia minn mindu ġew irrilassati l-miżuri tal-COVID-19. F'messaġġ li għadda waqt il-velja l-avukat Bernard Grech qal li llum ma fadal ħadd li jiddubita tal-fatt li dan huwa pajjiż mhux normali, pajjiż li hu maħkum minn xibka kriminali li ħatfu lil Malta biex saru miljunari. U qal li mhux biżżejjed li nkunu nafu x'marda ħakmet lil pajjiżna, imma rridu nfejqu lil dan il-pajjiż u jridu jsiru l-investigazzjonijiet kollha skont kif titlob il-liġi u mingħajr intħil. Grech ħeġġeġ lill-pulizija u lill-awtoritajiet sabiex jagħmlu xogħolhom bla biża' u saħaq li l-pajjiż qed isejjaħ lil kull wieħed waħda minnha biex naraw li sseħħ il-ġustizzja. Il-blogger Andre Delicata qal li l-istorja ta' Malta f'dawn l-aħħar 7 snin kienet storja ta' serq sfaċċat quddiem wiċċna, serq ta' flus il-poplu, serq ta' demokrazija u serq ta' saltna ta' dritt, serq tal-ġustizzja u serq u tkasbir ta' reputazzjoni ta' Malta. U meta l-kriminali ndunaw li ħadd ma kien se jwaqqafhom, serqu l-ħajja ta' mara. Minnaħa tagħha l-President tar-Repubblika Vicky Ann Cremona qalet li Daphne Caruana Galizia kienet qed tipprova tikxef il-ħmiġ ta' dawk li ħakmu lill-pajjiż u li għadhom imexxuh. Qalet li smajna fuq nies li ddispraw mhux għax kienu involuti f'assassinju makabru imma għax beżaw li jinqabdu. Cremona staqsiet kemm kibret l-isfiduċja fil-korp tal-Pulizija minħabba 4 min-nies li żebilħu l-isem tal-korp u l-isem ta' Malta tagħna lkoll. Diversi persuni li attendew għal-velja poġġew xematu fjuri u dimxbija tal-ġurnalista assassinata kif issa hija l-użanza f'dawn il-velji ta' kull xahar.